Dan il programma durci prodotti commerciali E ciina edin ma grazie le sponsors che naturalmente yanuna biex connesso in complo anche dan il programma u grazzi anki l-professjonisti kolla li kunnu manna ta' kuljum illa li ġdawnu man niskata u intom naturalmenti telespettaturi li tiffurmaw parti mill familja ta' na parti il-fatt tim eċezzjonali il-li janna sew għara l-kameras sew mit-taqsima ta' direzzjoni l-lum taħt il-direzzjoni anki ta' Godfrey Smith li għetin waslulkom propju anki xandira Mana ma fuq is-sufan, għanna persu għu li għetnuħu għost li reġa għazel niska ta' biex ju wassal larfin tijaw mana. Illa li xissena li għaddit nemmen illi kellna feedback tajab ħafna mit ta' tana. U xsibna li nkomplu um, b'dak il-li bdejna nitrattaw is sena li għaddit illa li xkina min interazzjoni ma' telespettaturi tana. Kif għanna kien? nsallim lek Angela, nsallim il-Mary Grace, l-ħabibti għaj għara l-kameras. Skeda. U kol saru familjati għaj. Ekku, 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 skeda televiziva. Uħra ġdida il-ħidma. Ma ton os, kenna sajf ta' ħidma u għan ta relassament. U kol majon os, il-sakkar intkom lejta l-għaliex anki il-medja soċiali ta'kom, ba' ta' eh, d ħafna bħafna informazzjoni u għetmur oltre minnek, s-sax, raw ħafna filmati eh, il -forsi li forsi għaldak dak li jista' jistajkun messaċ biex juqta' attent. Ekku, l-arfin li l-Fondazzjoni toffri mandiex eh, waqfin, Angela, importanti ħafna li l-Fondazzjoni tkompli u t-kompli t-għati s-sapport anġela. Specialment fil-sajf il lix um, dak li kun li kollu ċertu vizzijiet nasib fil-sajf il-li nkunu forsi jizjet rilassati man kunuġ stretti għanki biex xoll forsi dak li kun kun jista jizlo uh, jizjet. Ara, fejn t l-attivita tal-lob tal-azzard t-istatejt memx periodi. Staġuni? jew staġuni partikolari fejn persuna tilab jew le. Illum il-ġurnata kulħadd jaf li t-teknoloġija tant avvanzat li tista' tirriskja tilab flusek minn fuq is ta' darek, Angela. ġifieri importanti li kull min dejjem nirrepeti. Kull min għandu l-attività tal-lob tal-azzard bl-Inglis Gambling, għal-qalbu jipprattika importanti li jipprattika b-kontroll u d-diemżon f-muxħu mux il-benessri ti għaw biz, imma anke tal persuni tal-madwar. U aħna minn dakil li rajna kif fl-iskeda li għaddit il persuni tal-madwar ibatu wizzjet mill persuna li tkun għaddeja anke minn din il-situazzjoni. Iva, normalment meta nitkellmu fuq vizzji kwalunkwe vizzju jekkux kux vizzju tas sustanzi jekkux kux vizzju tal-alkohol, vizzju tal-lob tal-azzard, il-dawl dejjem jinxtel fuq il-persuna li vizzja jew li vizzjata. Ftit naħsbu fuq dawk il-persuni tal-madwar li kifet tejta jibħafni ninti Anġela u Tajjeb li nisimaw il-karba taħħom, tajjeb li nisimaw l-inkwiet taħħom u tajjeb li anke li l om natu l-support Angela. fil verità u għati tarif pubbliciitarju u ġevejt messaċ jina li telespettaturi taħna t om il-li n-tisat kun matul din l u dal-lodu għadna li s-tkun l lum għandi telespettatriċi għalt li sikwit b'mod flusa b kontrollat fiħwienet tal-lop lokali. Għadhom jisiru daw laffariet mal-taġviri, dak li kun għadhom jmurġuħanut u jilab, għax ħana nafu li għaw postijiet apposta, pal-muma kazinos biex jilabu, pero di għattejdenna li fil waqt li ti dajem t-iprofa timximal pariri siwja, għax jisegwina ħafna fil-programmu għalek għamlet kun t-miej, għaltinna tinkwita xorta, illi xidarba kapaxi ta' morsa għax Sawa. So, u ma fija ħażin. Şey Għandek ammonti kbar barra Angela li nerġanejt. Għandhom id-delizzju tal-lob tal-azzard. Il-persuna -il mill-messagġ tagħha kien ta' sekwit le. Jiena nixti għatejt dejjem nilab kontroll. Imma kulħadd tuman u kulħadd huwa l-ħam, kif ngħidu ħatmu perfett fil-ħajja. Issa Staqsejt nemistoxija, il-lob tal-azzart jinkorpora fihi, sak umbrella. Taħt l-umbrella għandek il-ħwienet tal-lob fejn il-persuna tilab, għandek il-kazinos, għandek il-swali ta' t-tombla. Ullum il-ġurnata għandek id-dinja online. fjeri, jiena nishtiq nibda billiniet li l-azzjonijiet kolla li jahna njiħdu f'ħajjitna importanti ħafna li ikonna kontrol fuqom. Kem għalġittana, Angela, u kem għalġitt tal persuni tal-madwaj. Issa, xie wassal biex persuna taqa għal-leċessivita? Mela, kombinazzjoni ktib ta' Mala, artiklu fuq il-torċa tanar il-ħat li jadda fuq ek, mela, inti għandek diversi fatturi, għandek taħlita. Mela, għandek il-persuna il tkunet tilab b-mod eccessif minħabba kilba. Xin il Kilba Kelba l-dik kelba? il-famuza rebħa, normalment Angela, meta persona tilab regolarment um, tkun bdiet minn ximkien, ġvi normalment ikollok dawk il-persuni, um, tiskanta, li jirbħu mill ewwel Umbat, jimmaġinaw dike rebħa kurrent il-ħin kollu. Allura jilabu, jilabu, jilabu biex jirrepetu dike rebħa proset. Dike rebħa tal-bidu biex jġibu dakollu kollu li tilfu allura jinti ta' fl fita. Għandek ukoll koll l-illuzjoni tal-kontroll l-Angela fejn persuni li jilabu mot eċessif iħadmu jow jiprovaw għajan ejdu li minna li jom li b'dawn li ħaj basru ċertu rizultati, sportivi, ċertu numri li jiġu fuq l-slot machine, kifu xfatta. l sfortunatament tament minnu, iġifiri jinti tilab, tilab, tilab mot eċċessiv minna liq li għandek strateġija minna liq li ħaterġet il dik repħa Bħamma ta' sarqa, tu inti t-kompli panġela. U għalek grazzi għalik aħna għet inkunu għawnek biex nwaslu anki dan l-arfin. Għalix għanki sempliciment persuna tmur mur biex tila b-tifta kardak qed li kun il-program, anki jek kun għet il-familjari taħħom. Isiru konxi ta' kem qed jamlu xsara li la minfusom, Meta tkun għattila peċċessif u anki dawk tamadwarum. Mux l-għal darba kajn, is sena li għaddi rajna. Rajna xida ta' persuni illi um, sfortunatament tant għaw fil-vizzju l-membri u maħbubin tagħhom illi jibatu ħafna il-nis tal-madwaj. Ekku u ma ninsewx inti għandek bir sħiħ mimli ta' emozjonijiet Angela. Inti kolok persuni li jelabu bix jiharbu mill-stress, mid-dwajja, mid-depressjoni. Iġvej dawn e, kolla tajjeb li nżommu għon muħna għandek sens tal-jenazzjoni, Tiskanta ikollok personi li jilabu b-mot li jaljenaw kompletament mid-dinja reali. Ma jikomplu xie s mill-attenzjoni fuq il-posta x-xol. jidbedu mill familjari mit-fall. Dan kollu nerġenni nirripeti għal dik il-ħolma ta' dik il-famuza rebħa. Umbat ma ninsewx li għanna personi u koll li għawal għal-ċessivita minn ħabba predispozizjoni psikologika. ċiġifiri, Angela, li jinti ikollok personalita li tkun sensittiva bli għal-vizzju, kwalunkwe vizzju, mux ob tal-azzard biz. Inti semejt ħagġa ta' semejt it-fall, jina semejt il-membri tal-familja, kam importanti li dawni in koll li sibu sapport importanti ħafna. Għalek il-fondazzjoni l-op responsabli il-main target taħħa, ġifir il mir u l taħħa, i li t-eduka, t Angela, u ta' t-sapport. Aħna l-antana, Angela, tal-fondazzjoni, li kull ikun kunat jismani jen barra, u jkuna għaddej minn momenti ħzina vizavir l-op tal-azzart, Number one, jiena nejnu biex jinduna u biex jamel il-kuraċ ikun e ta' għadz bizzejiet biex jisip il-support. Ekku. U d-dak importanti ħafna, Angela, li aħna nejnu il-soċieta tejn tkun ta' sapport biex persuni li ma jkunuxi fil filħu għal-kontrol jow in kella jikollom nerġanejt personal ta' sensittiva suċċħattibli għal-vizzju. Emmek jindunaw li kunu għaddej għaddej triq ħazina minn perjodu negattiv fħajjitom u jgħamlu l-kuraċ iġ mux faċli Angela. Mux faċli li inti tiġi darek mal ħajt finanzjarjament. men, normalment ċertu ħabi, ċertu għideb fin-nofs, il-personi tal-madwar lan qazbissi kunu jgħafu, jiena kif se li spiċċajna fixa minħabbal vizzuti. Possibli ma filer zimma kien? Ara, kemmu importanti li aħna tal-madwar, nkunu attenti għanki għal dak il-etijġri, għax jina naħseb karakter għajst, persona timbidel xiftijt, meta jkolla ċertu situazzjoni jtu problemi. Kif dejjem nejt, il-vizzju tal-lok tal-adżar, huwa għu vizzju partikola rissimu. Għax, inti ftit li xejn għandek riperkussjonijiet li jidru fid-der, Iġi fi fiziċi, fiżiċi bħal min jekun għaddej mill-vizzju l-eccessività ta' sustanza ta' droga, jew kalla tal-alkohol li jkun persuna tinduna mirriħa li tkun hirġa minnħal, jowen kalla mill milla id-dan il persuna jinsa fissa krem minn fil-ħodu. Il-lob tal adżard mi profdi il-lob tal adżard normalmen person tal-madwar jinduna u angela, meta ħalli ma nejċi kun tartwis, imma meta l-persona tġidajam mal ħajt finanzjarjament per Jowin inkella emotivament l-emozjonijiet jibdaw juru li nerġanejt il-persuna xillif zina dvi manġela jiex fħolma jall jiena ruħu totalment me realta jittom tilta għu maħafna persuni għax anki telespettaturi tanna jamlu kuntat ma dawn il professjonisti biex bix jitolbu għallajnuna xinu sodisfazzjon ta' kom għanki bħala autorita fejt tħol il-lop responsabli. Meta taraw nis li kunu kważi waslu fi xifer u grazzi għalikom jewa support ta' nis il-li jintom t-referu għom għandom, tibdaw taraw dawn il-nis reġaw ġegjin l u reġaw għetjiexu ħajja diċenti. Le, sodisfazzjon u għagbir enormi li jena nitkellem għalija li, per eżempju, każijiet fejn il-personi li jikkontatjaw il-serviz ta' support ta' għana ujħed 777 u jiejdu isma. Smajna li l-dak l raġel li jdur il-programmi fuq xandi. U tiskanta, eħe, niggiz li il-kuxjenza u għet xanati telefonata biex jekk jekkijena għaddej tajjeb -yep jew le fil-delizzju fil tiegħi. Jew inkella bis-saħħa tiegħu għamilt il-kuraġġ biex inċempel biex nibdel naqleb il-kapitlu il, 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 il folja tal-ktib tal-ħajja tiegħi. Hemmhekk huwa sodisfazzjon bi. Aħseb meta jkollna każijiet pożittivi, każijiet ta' suċċess, kemm mhux jiena biss ta' only a single person imma bħala tim tal-fondazzjoni u xoll li aħna sena sħiħa, nerġan idlek, memx breaks għalina, għax il-vizzju mandux breaks. Iva, soddisfazzjonu għakbir, Angela. B'la dubju, b'la dubju, aħna nirġivu messagġi bħalma għamlet kuntat manna dikissinjura, l-um nirġivu messagġi Anki ta' grazzi. Ekk, un'għaddi t-teles messagġi. Un'għaddi messagġi. l li ħadd m'għandu jaqta qalbu Kol Kulħadd jgħaddem il-mument iħsieb. mux. U faċli. faċli. Diffiċli immen, speċjalment meta jkun hemm relazzjonijiet, meta jkun hemm mit tfal fin-nofs. Imma jiena dejjem ngħidha Angela. Ma fija xejn tal-mistħija li missieri ommi għandhom vizju Anzi, tkun kburi li l-ġenituri tijek għedin jirrealizzaw u jificċu s-sapport neċessarju. U il-membri tal-familja jistaw jamlu dan minnflok, għax aħna dejjem kif konna nitħattu għanki f snin passati, forsi l-persuna li vera ment għanda bżond lajnuna tiċħat il-li għanda problema. Għara, ikonna kazijiet din importanti li persuni ċemplu għalna għax il-persuni tal-madwar il-mahbub tijej, il-mahbubat tijej għaddeja minn vizzju. Kif niġu għassi un-nota l-appuntament jow jitħassar un-indunaw li il-mahbub maċċettax, il-mahbuba maċċettax li għanda um, li problematiċi. Iġġifiri, il-personi tal-madwar jekk jirrealizzaw xikun għaddej, e podġu madwar mejda l ewwel Un-għaraw xej l-affar fis s-sens li mux inġelu. Imma nġibu l-persuna li v-vezzjat li għalġit mux bistijaw imma tal-persuna l tijaw li tantandu għal qalbu importanti li fl-imkien s-sapport. Ecco, u kif għandhom jagħmlu allura t-telespettaturi tagħna jekk ikollhom bżonn anke dan is-support. Iva, mhux min ikollu bżonn is-support biss, anke għal aktar informazzjoni tistgħu ċemplunna fuq il-linja ta' support nazzjonali wieħed seba' jekk tiddejqu għal xi raġuni jew oħra, t leħinkom, mana tiċċettjaw magħna wkoll fuq il-website, fuq iċ-chatbox li għandna fuq il-website www rgf.org.mt. Tiddej u xejn l-istaff imħarreċ taħna jieti biex jisma il-karba taħkwam u għedin hemm biex natu s-sapport neċessarju. Jina minna ħatijin iċt inni Kejn, kien għanki taħdin l-informazzjoni li għaddejt u naturalment nerġaw nil-taħu jekk jakalla jrid fil ġimati li Imma, jgħem jakemxi tele-spettaturi li jistuq u jistaqsu xaħġa lil Kejn jow bħal maġġara s-sena li għaddit, kien kolna dawk li stejjer, li kunu jieċtu jaqsmu ma t-telespettaturi taħna, kellna ħafna sejr ta' suċess s-sena li għaddit u dak li nieċtu naqsmu ma t-telespettaturi anki din s-sena, i batulna sew fuq il-pagġina taħna ta' Facebook, jistajkun anki messagġ privat sew fuq l-SMS 5067 u għahna minna ħat taħna nkunu nistaw naqsmu għamakom il-telespettaturi taħna. Grazie kej. Grazie lili. il-komplementa l-ġurnata t